Nilqakom għal programm Mit-Sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Fader Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna llum. Fir-riflessjoni tagħna llum eżistijej dwar id-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima sejjer nirrifletti magħkom dwar id-dera ta' Wissu. Fir-rakkonti tagħha eżistijej Luċija tikteb hekk. Jien kont ma' Franġisku u ma' ħuh Ġanni. Konna mannaċ f'post jismu Valinos. Meta ħassejna xi ħaġa sopranaturali risqa u ddur madwarna. Meta ħsibna li kienet se tidrinna l-Madonna, bżajna li ċaċinta ma kienet se tkun hemm biex tara. U għalhekk battna lil ħuwa għaliha. Meta rajt li ma rridx imur, offrejt li żewġ muniti żgħar u tela' jiġri. Sadrattant Franġisku jiena rajna il-berqa li konna naħsbuha ta' xi sajjetta. Ġaċinta ġiet u mument wara rajna l-Madonna fuq is-siġra. Xi trid minni? U l-Madonna wieġbet, irridek tibqa' tmur fil-kova daqila kull 13 tax-xahar u tibqa' tgħid ir-rużarju kuljum. Fl-aħħar xahar nagħmel miraklu biex kulħadd jemmen. Xi tridna nagħmlu bil-flus li n-nies qegħdin ħallu fil-kova daqila? Għamel żewġ katalletti. Waħda ġurruha int ċaċinta u żewġ bniet oħra libsin l-abjad. U l-oħra iġurruha Franċisku u 3 tfal oħra. Il-flus tal-katalletti huma l-festa tal-Madonna tar-Rużarju. U dak li jibqa' jmur biex tinbena kappella hawn. Nitolbok tfejjaq xi morda. Iva, infejjaq uħud minnhom matul is-sena. Imbagħad il-Madonna dispjaċuta qalet: Itlob ħafna. U għamel sagrifiċċji għal midinbin. Għax ħafna rwieħ imorru l-infern. Għax ħadd ma jagħmel sagrifiċċji u jitlob għalihom. U bħas-soltu bidittilha l fuq lejn il-vant. Din id-dera ta' Wissu eżistijej hekk hija dera oħra li għandha l-partikularitajiet tagħha kif għandhom f'kull mument id-deritt tal-Madonna ġewwa Fatima. Jiena nipprova nieħu hekk l-aspett spiritwali li aħna nistgħu nitgħallmu minnu aktar milli noqgħod nidħol ħafna dettalji tal-istorja eżatt kif ġraw l-affarijiet. L-ewwel tagħlima li nieħdu minn mument kif għexu id-dera ta' Wissu it-tfal ta' Fatima hija propju il-bżonn li jkunu fl-imkien għad-dera tal-Madonna. Mela ċaċinta ma kienitx magħhom. Imma Luċija u Franċisku kienu fl-imkien. Meta ħassew li ġej dak il-moment tal-apparizzjoni ridu li ċaċinta tkun magħhom. Din is-sens ta' komunità fl-imkien fil-preżenza tal-Omm tas-sema li taqqadna fl-imkien. Jiena tina ħafna sens hekk jiena u nisma' dan ir-rakkont tal-ġrajja ta' Pentekoste. Għaliex Pentekoste, l-Atti tal-Apostli, kapitlu 1 vers 14, jurina li l-Apostli huma miġbura fl-imkien jitolbu ma' Marija. Hekk hija dillhom milli taqqat il-komunità fl-imkien. Hawnhekk joħroġ dan is-sens kbir li l-Ispirtus hawnhekk il-ħidma moħbija ħnejtek tal-Ispirtus Santu illi jaqqat fl-imkien l-Ispirtu li jaħdem fihom li jżommhom maquda u Marija hija dillhom eżistijej. Marija u l-Ispirtu Santu tnejn li huma jaħdmu fl-imkien. Ħbib tiegħi. U din naħseb hija talima li aħna rridu nieħdu l-bżonn li ninġabru fl-imkien madwar Marija. Kull dera tal-Madonna hija ċenaklu mill-ġdid, eżistijej. Ninġabru fl-imkien madwar Marija kemm għandna bżonn din ir-realtà aħna
li ninġabru fl-imkien fil-familji tagħna nitolbu rużarju. Ninġabru fl-imkien fil-gruppi, fl-qdiet tagħna, fil-mixjiet diversi illi aħna nagħmlu. Hekk jew nieħdu din l-ewwel talima. It-tfal iħossu l-bżonn li jkunu fl-imkien għad-dera Tomna Marija. It-tieni ħaġa li nieħdu minn id-dera illi Luċija tibqa' tistaqsi xi trid minni xi ħaġa li diversi drabi fid-deriet Luċija tistaqsija. Mhux ma tistaqsix darba għal dejjem, imma tibqa' tistaqsija f'mumenti differenti. U dina wkoll l-inna tejna nirriflettu fil-mixja tagħna. Aħna dejjem irdu nistaqsu l-mulej f'kull ċirkustanza xi trid minni. Kull mument huwa mument ġdid, kull dera kienet dera ġdida tfal, ma ħadux for granted. U l-mistoqsija kbira quddiem Alla xi trid minni meta int tagħmel esperjenza tal-preżenza tiegħu qatt ma nistgħu noħduha for granted, xi trid minni. Il-mulej forsi dejjem għandu sejħa ġodda lina, iridna napprofondixxu xi ħaġa, iridna nagħmlu dak li diġà talabna, imma waqt toħroġ ċertu sens ta' umiltà li aħna rridu nistaqsu quddiem Alla xi trid minni. Naħseb din hija realtà sabiħa li aħna kieku kellna dejjem neħtlu dejjem aktar fiha. Il-Madonna tgħidilha dak li kienet diġà talbet minnhom, illi jibqgħu jmorru fit-13 ta' kull xahar jitolbu hemmhekk li jiltaqgħu magħha f'dak il-post li Omna Marija għażlet. Xi drabi l-mulej jitlob minna affarijiet sempliċi, affarijiet repetittivi. Jiġifieri kieku kellu jidhirlek Ġesu tgħidlu mulej xi trid minni, ma taħsibx li jilek mor qudies kull nhar ta' Ħadd. Jiġifieri kull nhar ta' Ħadd, kull nhar ta' Ħadd il-mulej tiġi jiltaqa' magħna. Irid jiġi jkellimna, irid iżommna maqudin ħaġa waħda miegħu. Eżisti. Hawnhekk tibqa' tgħidilhom biex imorru hemm u jitolbu ir-rużarju kuljum. Ibqa' tlob ir-rużarju kuljum tgħidilhom, jiġifieri huma tawwiden għas-sejħa li kellhom qabel jitolbu rużarju u tridhom jibqgħu fiha. Din ukoll hija sejħa li Omna Marija tagħmlilna lilna mhux għalfejn tidrilna l-Madonna eżisti biex aħna nitolbu rużarju kuljum. Hija sejħa li qed tagħmlilna nafu li hija xewqa tagħha. Nafu li hija xewqa tagħha. U jekk forsi r-rużarju dejjaqna jew għadna ma apprezzajniex biżejjed, ejjew nitolbuha li xi għalhom tagħna tas-sema li qed titlobna biex nitolbu dan. Eżisti. Imbagħad it-tfal anka jitolbuha sabiex tfejjaq xi persuni. U l-Madonna tgħid li se jfiequ matul is-sena. Anka hawnhekk għandna talima oħra eżisti li neħdu minn din id-dera. Illi il-fejqan li jagħtina Alla, il-Madonna tinterċedi għalih, hija strument f'idejn Alla, mhux bil-fors nirċevuh b'mod instantanju. Imma nistgħu nirċevuh fi proċess. Eżisti. Kif anka Ġesu meta darba minnhom fejjaq f'Sammar kapitlu 8 dak ir-raġel ħama illi talab miegħu darbtej biex ġie jara b'mod ċar anka mill-bogħod, però fi proċess ma fiqx f'daqqa. U din hija realtà li hija importanti eżisti, anka għall-mixja tagħna. Infiequ fi proċess. Ħabib tiegħi, irridu nagħmlu din il-mixja pass pass bil-mod il-mod. U Marija takkumpanjana. Mhux bil-fors dejjem l-affarijiet jiġru f'daqqa, jieħdu l-medda ta' żmien. Alla jaf fil-providenza tiegħu x'inhu l-aħjar għalina. Jitolbuha wkoll it-tfal se jagħmlu bil-flus li qegħdin iħallu u tgħidilhom jużawhom għall-Madonna ta' Rużarju għall-festa u tgħidilhom kif għandhom jilbsu fil-festa saħansitra. U biex il-bqija jużawhom anka biex jużawhom għall-kappella li kellha tinbena hemmhekk. Araw eżisti, it-tfal li jistaqsu l-Omna Marija anke dawn id-dettalji li mhumiex superfiċjali. Dawk li jafu li din l-istorja mhix tagħhom, din l-ġrajja mhix tagħhom. Kemm sabiħ li anke aħna kieku f'kollox nistaqsu il-Alla l-imbierek u bl-interċessjoni ta' Marija jagħtina d-dawl tiegħu fuq iċ-ċirkostanzi tagħna. Imbagħad forsi l-iktar messaġġ qawwi li hemm marbut ma' din id-dera ta' wissu hija
il-ħarsa dispjaċuta tal-Madonna li tgħidilha Luċija itlob ħafna u għamel sagrifiċċji għall-midinbin għax ħafna rwieħ imorru l-infern. Għax ħadd ma jagħmel sagrifiċċji u jitlob għalihom. Kelma jibsa. Il-Madonna kif għamlet f'Lulju terġa' tenni f'Awwissu li ħafna rwieħ qed imorru l-infern. Din hija serja. Lilin biex nistgħu ngħidu naħsbu eżistijie. U qudiem dan il-messaġġ ta' Marija provat mill-Knisja li l-Madonna tgħidilna ħafna qegħdin imorru l-infern hija serja qed nitkellmu mis-salvazzjoni tal-irwieħ. Mhijiex ċajta. U dak li titlob Marija huwa t-talb u s-sawm. It-talb u s-sagrifiċċji eżistijie. It-talb u s-sagrifiċċji għal konverżjoni tal-midinbin u riparazzjoni għal dnubiet. Għal darb'oħra terġa' tinsisti b'dan il-messaġġ. Jekk it-tfal fiċ-ċkunija tagħhom laqgħu dan il-messaġġ fis-sempliċità, ejjew aħna l-kol kemm aħna eżistijie nilqgħu bil-qalb ta' tfal ċkejknin dan il-messaġġ. Ejjew nitolbu, ejjew nsumu, ejjew nagħmlu sagrifiċċji għal konverżjoni tal-midinbin, għal dawk li jistgħu jitilfu ruhom għal dejjem fl-infern. Il-Madonna tgħid li qegħdin jintilfu fl-infern għaliex m'hemmx min jitlob jagħmel sagrifiċċji għalihom. Hija serja din, għaliex kważi r-responsabbiltà qed titfaħħa fuqna. Beb tiegħi. Għaliex għax aħna maqudin ħaġa waħda, aħna tlifna ħafna dan is-sens ta' responsabbiltà li għandna l xulxin. Għandna responsabbiltà l xulxin eżistijie fl-imħabba quddiem Alla. Aħna ma nistgħux inkunu kwieti meta naraw id-dinja tiżvija, meta naraw in-nies jagħmlu għażliet żbaljati, meta naraw in-nies jinqatgħu malla, meta naraw in-nies jgħixu ngannati jaħsbu li qed jgħixu sewwa li qed jagħmlu għażliet tajbin f'ħajjithom u fil-verità qed jagħmlu għażliet ħżiena. Bibtijie, meta l-kuxjenza tan-nies mhix iffurmata u mbagħad neqdu bil-kuxjenza. Bibtijie, dawn huma s-sitwazzjonijiet qiebsa li qalbna ma tistax tkun fil-paċi u fil-paċi dejjem, imma ma tistax ma tinkwitax. Ħemjin li mniktax huma jkunu mfarġa dan in-niket li l-mulej jitlob minna. Din hija l-ħarsa mnikta tal-Madonna fid-dariet li tiġi taqsam magħna n-niket tagħha. Eżisti, mhux biex noqogħdu ċassilejh, ma biex nagħmluh tagħna. Madonna hija trasparenza tagħha fin-niket tagħha, l-ħarsa dispjaċuta tagħha hemm id-dispjaċir ta' Alla l-bniedem. Il-bniedem li qed jintelef. Jew nilqgħu bis-serjetà, nieħdlu f'qoxritna nilqgħu dan il-messaġġ u ngħixuh b'ħafna tama. Fatima huwa messaġġ ta' tama, jurina l-way out għas-sitwazzjoni ibsa li d-dinja daħlet fiha mhux biss mit-sena ilu imma anka illum il-ġurnata. Jalla ngħixu ma' Marija mu speċjali fid-daw ta' din id-dera it-talbu s-sagrifiċċji għall-konverżjoni tal-midinbin. Waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm mit-sena minn Fatima, ejjew nagħlqu flimkien dan il-mument li kellna b'talba li hija marbuta mad-deritt ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien. Trinità Qaddisa nadurawk. Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes. Il-mulej jagħtikom islim.